Ftit qabel ma morna r-reklami, smajna kanzunetta mill-isbaħ, mill-vuċi tal-kantanta li se niltaqgħu magħha issa. Fil-fatt, hija kantanta ta' 33 sena, imwielda fit-12 ta' Awwissu, li trabbit il-fgura żellum il-ġurnata qiegħda tgħix il-pjetà. Għamel żmien tgħix wit il-għajn ukoll, hija żgħira wara żewġ ħuta oħra. Dit kanta ta' 8 snin u fost qatt ta' kunċerti li ħadet sehem fihom insemmu l-Anja tal-Poplu li temmen li jagħmel ħafna ġid lill-mużika Maltija, il-Malta Jazz Festival u ħafna oħrajn. Apparti hekk kellha xorti ddur qatt ta' pajjiżi permezz tal-mużika fosthom Londra, il-Bulgarija, Berlin u l-Awstralja. Taraw, għalfej jikantaw daw. Ila miż-żewġa 3 snin u nofs. War li graduat inaqdet mal-MEPA bħala Senior Environment Officer. Xogħol fis-settur tal-protezzjoni tal-ambjent. Tħossha l-aktar kuntenta meta l-arti tagħha tiġi apprezzata u meta tkun imdawra b'nies li tħobb u li apprezzaw dak kollu li tagħmel. Fost l-akbar ħbib tagħha ukoll mill-qasam tal-ispettaklu issemmi lil Fiona Kawki u l-membri kollha tal-kor Anime. U hawnhekk qed naraw ir-rabta diġà li hemm bejn l-ewwel mistieden li kellna llum Glenn Vella għal din li għandna issa. Li fil-fatt hija wkoll tifforma parti minn dan il-kor. F'Malta jaffaxxina l-ġmiel tan-natura u storja f'wesa ta' art pjuttost żgħira. Interessanti. Jogħġobha ħafna wkoll il-karattru sabiħ tal-Maltin. Tħobb tara l-films, tħobb is-sifer u tħobb tisma' ħafna l-mużika. Tgħid li għaliha l-mużika hija proċess ta' tagħlim. Il-motto ta' ħajjitha għejx ġurnata b'ġurnata u tinkweta x'iżejjed fuq għada. Sinjuri, il-kantanta mistiedna tagħna wkoll fil-programm tal-lejla Nadine Aksisa. Kif int Nadine? Tajba ħafna, grazzi. Kemm nieħu gost, niltaqa' miegħek f'okkażjonijiet varji. U ħafna drabi jekk nitkellmu ftit fuq il-mużika, imma bdejjem bit-tranquillità. Nadine dejjem hekk nafa jien tfajla tranquilla, ma kull ħolma li għandha wkoll jirnexxiela tasal. Kalma, kalma, nider kalma. Minn ġewwa ikun hemm naqra kif taqbattejt, mhux aġitazzjoni ta' ma minix il-persuna daqshekk kalma li nuri barra. Vera? Jiena tip ta' bniedma li ċertu stress li naħseb li llum il-ġurnata, eżatt, kulħadd jgħaddi minnu, naħseb nipprova qabel noħorġu barra nipprova nikkontrolla ftit. Għandek teknika tajba, mela, ħafna. Ma nafx kif nagħmel ta' sa' se ngħid jiġifieri. Mod naturali, second nature. Probabbilment. Nadine, ikolli nistqar miegħek. Ftit ta' żmien ilu wkoll, fil-fatt f'dan il-programm ħa nagħmluha wkoll. Aħna dejjem nistiednu lit-telespettaturi tagħna biex jekk jixtiequ xi personalità partikolari, jibgħatulna SMS u fil-fatt minn hawnhekk qed ekku qed nistiednkom għandkom l-SMS hemmhekk u jgħidu li nixtieq li fil-programm tistieden lil dik jew lil oħra. Dejjem personalitajiet lokali. Ikolli ngħidlek li rċivejna qatt ta' SMS's jistaqsuna għal Nadine Aksisa. Għandek ammont ta' fans. U daħlu wkoll fil-Facebook page tagħna ta' The Celebrity Night u hemmhekk baqgħu jistaqsuni kull ġimgħa. Imma tina d-data meta ħadd tidher l-intervista ma' Nadine. Grazzi. U din hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Grazzi liklhom, naturalment, ta' sinjal li inti qiegħda toġobhom ukoll fl-istil tal-mużika, speċjalment li għandek kwali sew nixtieq immedjatament immorru għal dit-tema. Rajnik tipparteċipa fatta festivals. Bistili differenti, Latin, ballads, iktar pop, pero dan l-axħar inti qisek irti rajt mix-xena tal-festivals biex tikkonċentra fuq xi ħaġa iktar personali intima. Iva. Tirrakkontana din l-esperjenza. Eħe, kif semmejt tajjeb inti speċi l-bidu tiegħi kien hemmhekk u għal ħafna snin ipparteċipajt festivals differenti. Kemm kanzunetti bil-lingwa tagħna u anke bil-lingwa Ingliża, però issu minn iktar minn 10 snin ilu law, presso poco, bdejt nitħajjar infittex iżjed l-istil li vera nieħu pjaċir nagħmel. Dan ġara permezz tax-xogħol tiegħi f'lukandi differenti u minn hemmhekk bdejt nibni repertorju u bdejt nistudja il-jazz standards Amerikani, jiġifieri l-mużika ta' 30-ijiet, 40-ijiet. U hemmhekk ħassejtni hekk qisni
bħal meta għadin naf tmur ximkien ġo postu, tħossok immedjatament kondu. Daqsekku. U mużikalment ġra li jekk, u bdejt nibni repertorju, dejjem inkabbar u nistudja songs ta' kantanti ta' dik l-era, kantanti differenti, Frank Sinatra, Ella Fitzgerald u ħafna oħrajn. Iltqajt ma' mużiċisti lokali fejn tellajna konċerti flimkien. Wieħed mill-mużiċisti stabbiliti f'pajjiżna li jiena ħafna kien Vinny Vella Jr. Fejn fl-2003 tellajna kunċert ta' mużika jazz li niżel tajjeb ħafna. U dak kien l-ewwel kunċert li jagħmel Vinny li ħareġ ukoll album fejn il-mużika sabiħa tal-grupp leġendarju The Beatles għamilhom arranġamenti jazz u tellajnih bħala kunċert darb tiegħi għax l-ewwel darba mar tajjeb ħafna. U tellajnih darba oħra u ħriġna l-album ukoll. U minn hemmhekk qishekk hekk speċi bdew jinqalgħu opportunitajiet differenti fix-xena mużikali tal-jazz li forsi Malta mhix xena kbira. Imma selettiva ħafna il-pubbliku li segwih huwa selettiv ukoll. Però għadda ftit żmien issa u inħoss li għad ninħoss li dik hija l-erja tiegħi biex ngħidlek. U fil-fatt wasalna għall-album Velvet. Kif nibtet fik il-ħolma li jkollok l-album issa tiegħek ta' dan l-istil li qed tesperimenta bih ukoll? Kienet ilha f'moħħi għal diversi snin, madwar 3 snin ilu. Iddeċidejt li mpoġġi bil-qiegħda u din il-ħolma natwa. Li għamiltu ikkuntat jgħid mużiċisti u kompożituri differenti, lokali, ħafna minnhom. L-uniku kompożitur barrani li hemm fih huwa Roberto Badoglio li huwa kompożitur u mużiċist Taljan li jgħix Berlin. Il-bqija huwa kollu xogħol lokali. Xtaqt li tkun mużika oriġinali kollha, mhux kulħadd jaħdem hekk. Ħafna artisti tal-mużika jazz, speċjalment barranin, nistgħu ngħidu li stabbilixxu ruħhom permezz ta' cover versions biex qishekk inti in-nies idderrihom jisimgħu il-vuċi tiegħek billi tinterpreta mużika stabbilita. Ġifieri jaqbdulek standards l-tip ta' mużika li semmejna qabel u jinterpretawha huma. Jiena xtaqt nagħmel xi ħaġa li speċi biha ngħin ukoll ix-xena lokali, mhux bħala kompożizzjoni biss, imma anke bħala mużika li xtajjeb wieħed isemmi illi il-mużika inkluża f'dan l-album saret kollha live. Jiġifieri mhux bħalma aħna mdorrin nisimgħu mużika pop jew rock fejn inti tidħol ġo studio u tibni s-song kif taf tajjeb inti track. Aħna x'għamilna aħna dħalna ġo l-istudio. Iskom qed tagħmlu kunċert. Eżatt, qishekk qed tisma' band ġo bar u ħadna takes differenti ta' kull track u mbagħad ovvjament għażilna l-aħjar take u ħdimna fuqha. Jiġifieri esperjenza kienet pożittiva immens. Dak l-album hemm 38 mużiċist kollox. Rajna fil-fatt ir-rixatti tagħhom inti għadija titkellem. Grazzi lid-direttur tagħna u l-kru tagħna Daniel u l-Manuel ukoll magħna qegħdin illum. Ħadd gost ħafna li għażilt li waħda mit-tracks tkun bil-Malti. Bil-lirika Maltija. Iva. Il-kanzunetta jisimha Anja. Hija kif semmejta jekk inti hemm track waħda minn 12 li hija bil-lingwa tagħna. U għandna x'jiena gburija ħafna, jiġifieri. U inħoss li ħafna mhux ħafna u xi nies jgħidulek mal-mużika jazz il-lingwa Maltija mhijiex b'saħħi taż-żejjed. Naħseb li Anja hija prova li dan mhuwiex il-każ għaliex ovvjament jekk inti tlibbes tajjeb tażel ċertu kliem adattat mal-mużika ta' Anja li hija mediterranja ħafna. Il-kliem vera ħarġu żbieħ magħha. Poeżija sħiħa. Iva. Jiena ovvjament diġà smajna silta minn dan l-album nistiednek biex tkompli tkun magħna llum biex tagħtina tinisilta tiegħek. U nixtieq li nagħmilek appell żgħir li ma tiqafx minn din il-ħolma li tkompli toħroġ albums ta' dan l-istil, għaliex naf li għandek ħafna segwaċi li forsi mhux segwaċi
bħal tal-mużika pop li kunu laut ħafna, ma daw jgħidu gost fil-komdita ta' darhom. Forsi berba mistidni magħhom jippreferu forsi t-television anke jitfuħu wkoll. U jħallu l-mużika jazz għaddejja fil-background. U inti bil-mod il-mod qed tidħol ma' dan il-ġeneru ta' nies. U ta' mużiċisti li huwa sabiħ ħafna għalik. Fil-fatt ftit ġimgħatilu tal-lajna kunċert. St. James u ġew daw in-nies li qed issemmi inti u l-feedback li kanna wara kien wieħed vera pożittiv, jiġifieri fil-fatt wara li għadda dan il-kunċert ħassejt sodisfazzjon kbir għaliex tinnota n-nies kemm vera japprezzawk. Taħdem ukoll mal-MEPA. Iva. Jiġifieri inti persuna tħobb ħafna l-ambjent. Iva, nħobb l-ambjent. Mhux se nidħol fil-polemika bħalissa tal-kaċċaw mill-qulhem, ma żgur li għandek opinjoni. Però tħoss li bħala pajjiż mixin il-qudiem fil-ħarsien tal-ambjent? Iviva, naħseb li għamilna qabżiet kbar. Kbar. Qatt fadal ħafna xogħol xi jsir għaliex ovvjament peress li Malta hija membru tal-EU wkoll hemm ħafna commitments legali illi forsi bir-riżorsi tagħna bħala pajjiż il-mod kif il-pajjiż huwa ġeografikament ukoll mamul u strutturat mhux faċli għalina li nilħu ċertu miri. Però jiena mal-MEPA s-sala 11-il sena u nara progress kbir minn mill-2003 meta tħalt ma l-awtorità jiena u meta Malta kienet sena l-bot milli nidħlu membri. Nara x'qabża għamilna wkoll f'setturi differenti fl-manejjal ta' riskart, il-kwalità ta' l-arja wkoll, ġifieri kburija bina bħala pajjiż ukoll. U qed ħalli ħafna l-effett l-edukazzjoni li qed niżiraw fit-tfal iż-żgħar fil-fatt u li mħabba lejn pereżempju separazzjoni tal-iskart li nieħdu ħsieb l-ambjent. Inti u l-qari naf li taqra ħafna? Eħe, naqra iktar magazines mill-li kotba. Mela għandek ktieb hawnhekk grazzi għal Agenda Bookshop. Iwa, huwa ktieb interessanti ħafna, ktieb romantiku, storja romantika, mill-awtur ta' The Notebook, Nicola Sparks. Fil-fatt hawnhekk ħajkun żewġ sejjer ta' mħabba li għal xi raġuni se jiena duf waħda mbagħad lejn tmiem il-ġajja. Ovvjament ma se niżvela ħalli tieħu gost taqra inti wkoll. The Longest Ride. Nicola Sparks dan iktieb mill-isbaħ huwa għalik. Grazzi. Nadin, jiena nistiednek biex tibqa' magħna, ħalli apparti milli tkanta wkoll it-tieni għania tiegħek, bekk kunt tista' tingħaqad magħna għad-diskussjoni madwar il-mejda fejn bad tingħaqdu Nadin u Fiona. Grazzi ħafna, din kienet Nadina Ksisa, personalità intelligenti ħafna tidher ukoll mill-mod matura, il-mod kif titkellem, ma nieħu gost ukoll li rnexxinna wkoll inġibuha fil-programm tagħna biex bekk aħna nsiru nafuha daqsxejn aħjar u nkunu nafu il-mod kif jaħsbu dawn il-personalitajiet. Grazzi ħafna li qegħdin issegwuna, għandna stalli Glenn Vella li sejtilna u l-ewwel kanzunetta tiegħu fil-programm tal-lejla imbagħad wara r-riklami li ngħaqdu mat-tielet personalità li ġi propju iqatta s-sif fil-għaxija magħna hawnhekk lejla waqt The Celebrity Night. Grazzi ħafna li qed issegwuna.